Il-Ministru Edward Scicluna qal li mhuwiex żmien opportun għall-introduzzjoni ta' aktar piżijiet lil ħaddiema u għalhekk il-Gvern jopponi l-introduzzjoni ta' tieni mudell ta' pensjonijiet. Dan huwa mudell favorit mill-Partit Nazzjonalista li jġib miegħu l-introduzzjoni ta' iżjed piżijiet finanzjarji kemm għall-ħaddiema kif ukoll għal min iħaddem. Il-Ministru Scicluna qal li dan huwa żmien ta' ħolqien ta' impjiegi u mhux ta' introduzzjoni ta' miżuri li jxekklu dan il-ħolqien. Fakkar kif għal kontrarju dan il-Gvern olla l-pensjonijiet għall-ewwel darba f'20 sena. Introduċa wkoll sistema li tagħmilha possibbli tkun impjegata carer għal numru ta' anzjani li qed jistennew post fid-djar tal-anzjani b'nofs l-ispejjeż jitħallsu mill-Gvern. Fakkar f'miżuri li minħabba s-suċċess tagħhom ġew imġedda bħal dik li teżenta mill-bolla lil dawk li jixtru proprjetà l-ewwel darba. Il-Ministru Chris Cardona qal li l-miżuri li ttieħdu minn dan il-Gvern sa mill-bidu ta' din il-leġislatura huma ntiżi li joħolqu middle class ġdida f'pajjiżna kif imwiegħed fil-programm elettorali. Tkellem fuq dik li sejħilha formula ekonomika li fuqha kienu msejsa budgets preżentati u dawk li se jkunu preżentati minn dan il-Gvern. Aktar flus fil-bwiet tal-familji li sarraħ f'attività kummerċjali akbar, aktar investiment u bekk aktar opportunitajiet ta' impjiegi. Qal li mhuwiex b'kombinazzjoni li taħdan il-Gvern kien hemm żieda ta' 8 azzjendi kuljum, medja ta' 17 l-impjieg kuljum u 20 proġett dirett barrani minn 50 approvati mill-Malta Enterprise li diġà bdew joperaw minn pajjiżna. Ħabbar inizjattivi u miżuri li se jkunu introdotti fix-xhur li ġejjin bħal Seed Investment Program fejn investituri jieħdu kreditu fuq it-taxxa sa 250,000 euro fis-sena li investew fi startup u skemi ta' għajnuna għan negozji bħal Microinvest, Investment Aid, Get Qualified, Certify u Gozo Transport.